Il-kontra-rivoluzzjoni, il-fdal. Imma għad hemm nies lesti li jwaqfu dan l-erożjoni biex jiġġieldu lura u jirrestawraw sovranità soċjali ta' Kristu fis-soċjetà. Kontrarju għal dak li jiġi mibjuħ mill-klassi politika moderna u l-medja, bosta mhumiex verament daqshekk kuntenti b'dawn il-bidliet. Ħafna jirreaġixxu b'attitudnijiet nudniet rassenjati. Wara kollox, jogħġobhom jew le, dan huwa dak li tkun modern. Ħafna forsi ma jħobbux dak li qed jiġri, imma stoikament jaċċettaw is-sitwazzjoni. Wara kollox iridu nibqgħu lejali lejn il-partiti politiċi tagħna u anke lejn il-Knisja. U l-Papa li jidhru li sejrin b'din it-tendenza, hekk kif ir-reliġjoni l-ġdida ta' drittijiet ċivili u l-liberaliżmu jieħdu l-għeruq dawk li qabel kienu kattoliċi prattikanti issa qegħdin jawġu jew jingħaqdu mal-merħla bla moħħ. Dawn li jispikkaw qed jissejħu bigott dawk li jispikkaw u jirreżistu, qed jissejħu bigotti u estremisti. Iż-żmien tagħhom suppost għadda, il-konfront mal-mewġa tal-progress li ma tistax titwaqqaf huma destinati li jispiċċaw bħal dinożawri meqruda minn din id-dinja ġdida u qalbiena. U f'din l-invażjoni midimba, il-Knisja għandha responsabbiltà tevita li tkun punt ta' reżistenza ta' komoda dawk l-hekk imsejħa realtajiet ġodda u anki għandna esponenti speċjalment membri tal-kleru li jħaddnu dawn ir-realtajiet ġodda b'ċertu ferħ. It-tħassir rivoluzzjonarju daħal u jidher li kważi m'hemm imkien fejn wieħed jista' jsib ambjent bħal dan ħieles minn din il-marda. Il-kontrivuzzjoni hija tradizzjonalista, mhux fis-sens li trid tippreserva kull drawwa u affarijiet oħrajn, imma fis-sens li trid iżżomm it-tradizzjoni taċ-ċiviltà nisranija milli tintilef. Hija konservattiva jekk bekk nifhmu valuri, iżda hija fl-istess waqt hija favur progress awtentiku mibni fuq valuri sodi. Plinio jgħid li jekk tkun konservattiv huwa li tfisser li huwa tibqa' qisek statwa mobbli mingħajr reazzjoni għal dak li għaddej madwarek, speċjalment jekk dak ta' madwarek jibda jinbotta l-ħażin. Allura l-kontrarevoluzzjoni ma hix konservattiva. Il-kontrarevoluzzjoni trid taħdem sabiex tneħħi l-effetti fit-tendenzi, fl-idejat u fil-fatti, sew fis-soċjetà u sew fl-individwu. L-individwu jrid ikun kontrarevoluzzjonarju, jrid ikun hu li abbraċċa ħajja kontrarevoluzzjonarja. Il-kontrarevoluzzjonarji, kontrarjament għal dak li jistgħu jaħsbu ħafna, hemm dawk li huma lesti li jieħdu l-ġlieda lura. Ma' żmien se jorganizzaw joħolqu alternattiva, pushback favur l-ordni morali, jista' jkunu skarsi fil-mument jew saħansitra diżappuntati, imma l-grazzja t'Alla fil-ħin se tidher innifisha u jiġru mirakli kbar. Alla qed isejjaħ xi wħud jisimgħu u jsegwu, oħrajn jinjoraw is-sejħa, iżda l-mulej qed isib dawn l-istrumenti u bil-grazzja tiegħu qed jiffurmaw nies lesti biex jikkumbattu rivoluzzjoni qed isseħħ. Imma kif għandhom dawn il-kontrarevoluzzjonarji jippreparaw ruhom, kif għandhom dawn il-kontrarevoluzzjoni jippreparaw ruhom għal din l-impriża? Hawn huma xi regoli u ħiel. L-ewwel it-talb. Itlob il-mulej u l-Omna Marija għal qawwa li titlob u s-saħħa li tirċievi. Ftakar li qed tagħmel is-sejħa tal-mulej mhux is-sejħa tiegħek. Allura baxxi rasek quddiem il-manifiċċjatà tiegħu u ħallih imexxik. It-tieni, ir-rinunzja, aqta' rabtiet tiegħek mal-ktajjen tal-jasar, l-ewwel qabel kollox ma' dawk ta' dnub iżda wkoll tal-lealtajiet lejn partiti politiċi li jaġixxu ta' prostituti għal vot liberali, kif ukoll dawk l-elementi fil-Knisja ta' Kristu li jiġru wara l-fama u tifħir għal skapru tal-verità ta' Kristu. It-tielet martirju kun ippreparat li tbati, li tkun imneħħi, li tħossok waħdek ftakar li qed tiġġieled il-ġlieda tajba u emmen li hija tajba. Kunu xut martri għall-verità għax il-verità teħilsek. Inti se tiffaċċja attakki minn NGOs, rivoluzzjonarji tat-tastiera, klib tal-ħoġor tal-politiċi u anki mill-ġerarkija tal-Knisja aħna l-kontrarevoluzzjonarji ħadna s-sem tagħna minn dan imma rebħa hija tiegħu tkun xi tkun.